Il-ġlieda f'pajjiżna hija waħda, hija ġlieda għax-xogħol, hija ġlieda għall-ġustizzja, hija ġlieda għall-libertà tagħna l-koll. Grazzi ħafna. Il-President Emeritu u ex-Prim Ministru Fenech Adami illum għalaq l-età sabiħa ta' 91 sena. Fenech Adami serva bħala kap tal-Partit Nazzjonalista fl-Oppożizzjoni, Prim Ministru u anke President ta' Malta u daħal fil-politika fl-1961 meta sar President tal-Kumitat Sezzjonali tal-Partit Nazzjonalista f'Birkirkara u wara nħatar membru tal-Kumitat Eżekuttiv u kontesta l-elezzjoni għat-tmexxija tal-Partit Nazzjonalista fl-1977 u kien elett fl-ola kariga wara George Borċ-Olivier fil-11 ta' April tal-1977. L-esperjenza fil-politika mhux dejjem kienet wartu żgħar għal Fenech Adami tant illi id-dar u familtu spiċċaw fil-mira ta' tkissir u swat fil-15 ta' Ottubru tal-1979 fjum illi baqa' magħruf bħala it-tnejn l-iswed u mexxa lil Partit Nazzjonalista għal maġġoranza fl-elezzjoni ġenerali tal-1981 iżda il-gvern ta' Mintoff baqa' jmexxi minkejja li ma kellux mandat tal-poplu. Fil-5 snin sal-elezzjoni tal-1987 is-sitwazzjoni politika baqgħet sejra lura u f'Diċembru tal-1986 partitarju nazzjonalista inqatel fi sparatura fuq il-Gażin Nazzjonalista tal-Gudja. L-għada tal-qtil ta' Raymond Caruana Fenech Adami indirizza lil eluf kbar ta' Maltin u Għawċin u appella biex il-Partit Nazzjonalista jaħdem għar-rikonċiljazzjoni nazzjonali. Imbagħad Fenech Adami rebaħ l-elezzjoni ġenerali tal-1987 u fit-12 ta' Mejju sar Prim Ministru fejn baqa' jservi f'din il-kariga sal-1996 u reġa' rebaħ l-elezzjoni ġenerali u sar Prim Ministru mill-ġdid fl-1998 fejn baqa' jservi sal-2004. U narġgħu nagħtu rebħa mhux tant lill-Partit Nazzjonalista imma narġgħu nagħtu rebħa lill-Maltin u l-Għawċin kollha. Grazzi ħafna. F'dawk is-snin ħadem sabiex pajjiżna jissieħeb fl-Unjoni Ewropea meta l-Partit Laburista rid partnership iżda għal darb'oħra Fenech Adami xpruna poplu sħiħ warajh u daħħal lil pajjiżna f'dik li hu stess sejħilha rebbija ġdida. Wara u serva l-5 snin bħala President ta' Malta sal-2009 biex temm il-karriera fix-xena pubblika fl-ogħla kariga tal-pajjiż.